Ifeċ każ ieħor ta' scabies fl-iskola primarja Għata Raħal Ġdid. Dan huwa t-tieni każ ta' scabies din l-iskola wara każ ieħor żvelat minn One News il-bieraħ. Aktarx li l-każ tal-lum instab fost tifla jew tifel tal-kindergarten. F'kummenti ma' dan l-istazzjon il-kap tal-iskola primarja Għata Raħal Ġdid, Ġosett Kassar, ikkonfermat li fl-imsemmija skola instabu żewġ każi ta' scabies u li huma minn klassijiet differenti. Qalet li l-iskola qed issegwi l-istruzzjonijiet tad-Dipartiment tas-Saħħa. Tul il-jum id-Direttorat tas-Saħħa organizza laqgħa l-ġenituri ta' tfal fejn matula ġew informati bil-passi li qegħdin jittieħdu. Filwaqt li rappreżentanti mid-Dipartiment tas-Sanità żaru l-iskola biex jivverifikaw is-sitwazzjoni. Hemm żewġ skejjel oħra li fihom ġie identifikat każ wieħed jew aktar ta' scabies, l-Iskola Sekondarja tas-Subiem ta' Santa Venera u l-Iskola Sekondarja tal-Bniet ta' Bormla. Wara traġedja tal-ġimgħa li għaddiet fejn żagħżugħ minħal qormi miet meta bela gassijiet tossiċi fi Spiera, fl-aħħar sigħat ħarġet l-aħbar li missier il-vittma George Borch li wkoll kien ma' ibnu meta seħħ l-inċident issa ħareġ mill-isptar. Iż-żmien diffiċli għal din il-familja iżda għadu ma ntemx hekk kif fil-jiem li ġejjin propju l-ħadd li ġej fil-11 ta' filgħodu f'ħal qormi jkunu qegħdin jagħtu l-aħħar tislima lil binhom Charlon. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi fil-Parlament il-bieraħ ikkonferma li qatt ma hemmx ftehim biex il-lukanda Salmon Palace tinbieħ lil sidin ġodda għalli għalkemm kien hemm xi nies interessati li jkomplu l-kuntatt magħhom kien ser ikun ħela ta' ħin għal kulħadd. Sa Novembru tas-sena ilu l-Ministru Tonio Fenek kien qiegħed jgħid li l-ħaddiema kollha ta' Salmon kienu ser jittieħdu minn min jixtri l-lukanda. Iżda 58 ħaddiem spiċċaw bis-sensja u l-lukanda ma nxtrat minn ħadd. Permezz ta' Direct Order il-Gvern iffirma kuntratt ta' 7 snin biex 4 operaturi jibdew jipprovdu s-servizz ta' trasport fl-iskejjel. B'dan l-ispiża tal-Gvern għat-trasport ta' tfal ser tola b'aktar minn 25% meta fl-istess żmien anqas tfal ser ikunu qegħdin imorru fl-iskejjel tal-Gvern. Il-valur totali tal-kuntratt ilaħħaq 42 miljun euro. In-negozjati fuq dan il-kuntratt kienu bdew f'Marzu 2011 iżda f'Settembru id-Dipartiment tal-Kuntratti kellu jwaqqaf kollox. Illum huwa l-50 anniversarju mill-mewt tal-poeta nazzjonali Malti Duncan Psajla. Fost il-ħafna xogħlijiet letterali dan il-poeta tagħna wkoll il-lirika tal-Innu Nazzjonali. Duncan kien radikali għal żmienu fl-għażla tal-użu tal-lingwa Maltija għal espressjonijiet poetiċi u artistiċi. Fis-stqarrija li fiha l-Partit Laburista fakkar il-memorja tiegħu il-kelliem għall-kultura Owen Bonnici qal li ċertament li l-lingwa Maltija u l-espressjoni artistika tagħna kienu jkunu ferm iktar fqar li kieku Duncan ma kabbarhomx u ma kkultivahomx bħila u den.